Bernard Grech, kap tal-Partit Nazzjonalista, kien intervistat fuq l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista għal darb'oħra baqa' konsistenti fl-attakk tiegħu għall-għajnuna li l-Gvern qed jagħti lin-nies saħansitra din l-għajnuna li bdiet fl-2018 u din is-sena rdoppjat sejħilha gimmick. Għax jafu li kulħadd jaf li hija gimmick biex jippruvaw jagħmlu xi ħaġa tajba, ħalli jidhru sbieħ bħal taċ-ċekkijiet, ħalli jinfluwenza lin-nies. Iktar minn hekk Bernard Grech kompla billi ta' miżinformazzjoni jew aħjar gideb dwar dawn iċ-ċekkijiet. Fil-fatt irrepeta l-gidba li dawn huma flus li l-Gvern seraq u qed jagħtihom lura. Biex wieħed ikun ġust irid jgħid li Bernard Grech dejjem kien kontra din l-għajnuna. Fil-fatt fil-manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista kien propona li dawk li għelgħu iktar minn 60,000 euro jingħataw 2,000 euro. Dan fil-waqt li neħħa kollox dan it-tax refund li l-ogħla tiegħu jieħdu min jaqla l-inqas. Fil-fatt Bernard Grech reġa' ddefenda l-proposti tal-manifest elettorali ta' qabel elezzjoni ġenerali li tiegħu kellu 5 verżjonijiet. Bernard Grech qal li l-kola, jiġifieri żieda għall-għoli tal-ħajja lil ħaddiema qed tkun pis fuq in-negozjanti u qal li din hi pis li żżid il-prezzijiet. Dik iż-żieda biex jilqa' għaliha ikollu jolli is-servizz jew il-prodott. Intant fl-intervista Bernard Grech reġa' ma sab xejn pożittiv xi jgħid dwar pajjiżna u tenna li l-Gvern tilef id-direzzjoni.